Waqt attività politika fil-Mosta, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti Wawċi tista' tkun priorità għal dan il-Gvern grazzi għas-suċċess ekonomiku li qed igawdi minnu pajjiżna. Fil-fatt il-Prim Ministru rrefera għal rapport mill-Kummissjoni Ewropea iktar kmieni din il-ġimgħa li għal darb'oħra bassar li pajjiżna se jirreġistra l-akbar tkabbir minn fost l-ekonomiji Ewropej kollha b'riżultat li jinħoloq aktar ġid u aktar xogħol. Jixed dan huwa n-numru ta' nies jirreġistraw illum il-ġurnata meta mqabbel mal-ammont ta' nies li kienu jirreġistraw taħt gvernijiet preċedenti. Tlaqna b'aktar minn 7,000 ruħ jirreġistraw għax-xogħol. 7,000 ruħ li kienu qegħdin jiżdiedu kull ħin u kull mument. Illum dak l-ammont ta' nies jirreġistraw għax-xogħol naqas għal 1800 li jfisser li 3 minn kull 4 minn nies jirreġistraw għax-xogħol meta tħallna fil-gvern illum sabu x-xogħol. Il-Prim Ministru semma wkoll ir-realtà tal-faqar u kif minn 43,000 persuna fi stat ta' faqar dan il-gvern naqqas dan l-ammont għal 14,000. Madankollu minkejja l-progress li sar spjega kif dan il-moviment mhux ser jistrieħ qabel ma jifdalx lanqas persuna waħda f'dan l-istat. Xieda tal-ġid u x-xogħol li nħoloq grazzi għall-ekonomija b'saħħitha kien l-ammont ta' postijiet ta' xogħol li nħolqu f'6 snin meta mqabbel ma' 25 sena taħt gvern nazzjonalista. Dan kien ir-riżultat ta' gvern nazzjonalista fuq 25 sena. Inħolqu 56,000 post ta' xogħol. Aħna f'6 snin ħloqna 66,000 post ta' xogħol. Bekk il-Prim Ministru tenna li l-prijoritajiet tal-Maltin u l-Awċin inbidlu hekk kif issa kulħadd moħħu mistrieħ bl-ekonomija u l-post tax-xogħol tiegħu. Spjega kif issa l-poplu ffukat fuq sfidi marbuta mal-kwalità tal-ħajja. Semma proġetti u inizjattivi li diġà daħlu fis-seħħ sabiex tiġi indirizzata din il-prijorità tal-poplu bħal medda ta' art f'Taqali li flok intużata l-iktar fabbriki issa saret il-Park Nazzjonali ta' Malta. Proġett b'investiment 20 miljun euro li jinkludi tħawwil ta' 80,000 siġra u xitla ġdida. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-akkomodazzjoni soċjali u kif minn pjan 1,000 post tal-housing ġdid, Gvern Laburista permezz ta' bidliet taqlin ser ikun qed jagħmel 1,700 post ġdid. Permezz ta' bidla u li ħadna mod ta' ippjanar b'serjetà kbira minn flok ftit iktar minn 1,000 post ġdid fi ftit tax-xhur oħra ħajkollna 1,700 post ġdid tal-housing. Bekk 13 jum biss il-bot mill-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju, b'differenza għal min joqgħod ibeżża u min joħroġ bl-istess kantaljeni, il-Prim Ministru sostna li għadna nibqgħu nitkellmu dwar dak li jgħod fil-ħajja tan-nies. Huwa għalhekk li aħna noħolqu l-ġid. Aħna maħniex kontenti li ngħidu li ħloqna aktar xogħol f'5 snin minn ħadd ieħor f'25 sena. Aħna dak ix-xogħol noħolquh biex noħolqu l-ġid u dak il-ġid nużah biex nużaw għal min verament għandu bżonn dan il-pajjiż. Dik hija l-ġustizzja soċjali, dik hija l-mobilità soċjali, dawk huma l-prinċipji li jagħmluna il-moviment kbir li aħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.